Sa wissu ta' din is-sena l-ammont ta' turisti li saru pajjiżna kien jammonta għal kważi 2 miljun persuna. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO għall-ewwel 8 xhur tal-2023 fejn it-turisti f'pajjiżna ammontaw għal 1,986,260. Meta dawn iċ-ċifri tqabblu mal-istess perjodu qabel il-pandemija fl-2019 li kienet l-aħħar sena rekord għat-turiżmu lokali toħroġ żieda ta' 137,325. Dan ifisser żieda ta' kważi 7%. Din iż-żieda tfisser li fl-ewwel 8 xhur tal-ewwel sena wara l-kupru sħiħ mill-pandemija tal-COVID-19 pajjiżna irreġistra rekord ġdid ta' turisti. L-istess ċifri wrew li l-att sħiħ tal-jili fl-ewwel 8 xhur maqudin f'daqqa qabeż 13.5 miljun lejl. L-NSO wera wkoll li minn Jannar sa Awwissu in-nefqa sħiħa ta' turisti kienet smatet tlaħħaq il-1.8 biljun euro, filwaqt li n-nefqa ras ras kienet ta' 888 euro. Sadattanti riżulta wkoll f'Awwissu ta' din is-sena l-att turisti li waslu kien ta' 371,511. Meta dawn iċ-ċifri tqabblu ma' tal-2019 ġiet irreġistrata żieda ta' 10.4%. L-akbar ta' turisti ġew f'Awwissu kienhom bejn il-25 u l-44 sena u l-maġġoranza kienu ġejjin mill-Italja, ir-Renju Unit u Franza. F'dan ix-xahar l-attaljiel li fostna kien jaqbeż 2,900,000 waqt li n-nefqa sħiħa kważi laħqet l-400 miljun euro. L-NSO qal li t-tul medju ta' dawn il-vakanzi kien jammonta għal 7.8 lieli waqt li l-infiq medju kull ġurnata kien jaqbeż il-135 euro.